Ilu żmien dzieła Toskana, artim żejna polis bohija, kienet amet guerra kbira, illi xterdet bosta dmija, fost troppi ta' Firenze, kien emnello l-Valarus, li kien konti zazuħ sbejjaħ ta' qalb tajba u koraġġuż. Qabel mara l-gwerra nillhom sejjaħlu kol ħabib tiegħu fejn dan talbu biex lil martu u t-tarbija jafdom miegħu u għaċċetta talba ta' nillhom qalbu ferħet moħħu ġieħ xtieb tanbili li kif jitlaq għandu l-nello jitradieħ. Bija kienet mara onesta u l-żewġa tħobbu sbieħ l-unur tagħha defenditu ma riditx li trid tradieħ u korrabja marħtejn illum għallu ġejb xarana dik bxara kera ħabib tijaj bija edha titradik kif spiċċati l-gwerra sewa nil-lotela minnu fieħ sabiex jara min tebbalu l-unur tanta zej sarieħ. Ugo Marsa la libertà allu lejla fil-għaxija fil-kastelli tħol xej tibza u kifatlek mur fuq bija dik il-lejla l-konti ugo mistoħbija ġewwa l-ġnien la Riberto rawma pija ima tħin it-tnej flimkien. Billi kienet lam tal-lejla Riberto għalli l-bija illi huwa l-istess huwa għalek kim ma kellix tija u għatella Riberto biex idnu bħamis tur nell-olbija pat maremma fejn emmek jgħat muslu.
Annistia och Jabos grau Chin yalkbir yekol lilluga Daumalali lo salvau Ekifral il fia Ugos arrid dilettiau Per malal margio maremma Or illuella haukol miau Is da kinvis darta spia Kinet bietet dikinar Nellom sig kemla liataha Maril ha